Waiting list, mediċini out of stock, stretchers fil-kurituri tal-emerġenza. Il-karatteristiċi li iddominaw din l-amministrazzjoni nazzjonalista fil-qasam tas-saħħa. Noqqasijiet gravi li affettwaw lil ommijiet, missirijiet, uliet u nanniet. Iżda mhux l-istess jaħsibha l-Prim Ministru Lorenz Gonzi li fl-Arb Għawdex ta' impressjoni li dawn huma biss l-eċċezzjonijiet. Issa rajt, għax issib min jgħidlek għax dak u għax liħor għax Mater Dei u għax Q mhux Q fl-emerġenza. Għal ukoll li f'din il-leġislatura ħoloq eluf ta' impjiegi anke f'Għawdex u li issa l-Awċin għandhom iktar flus f'idejhom. Intant wara li fil-ġimgħat li għaddew il-Prim Ministru qal li Għawdex huwa tal-Partit Nazzjonalista, wieħed mill-kelliema fl-Arb qal li Għawdex huwa l-qalb tal-Partit Nazzjonalista u li l-Partit Laburista ma jagħtix każ ta' Għawdex għaliex l-għajta tiegħu hija Malta tagħna lkoll. U Għawdex huwa l-qalb tal-Partit Nazzjonalista, għalhekk niġu Għawdex. Kien hemm il-bieraħ kien hemm il-press conference. U għalhekk il-Laburisti jisemmu Malta tagħna Għawdex ma jeżistix. Iwa laqqas mistoqsija waħda lill-Ministru għal Għawdex. Fuq Għawdex m'għamlu dawn il-ġurnalisti tas-Super One. Sostna wkoll li huwa jaqla paga ta' 2,000 euro fix-xahar u dan kollu bis-saħħa ta' Lorenz Gonzi. Dan ix-xahar bat paga ta' 2,000 euro mingħajr overtime. U grazzi għall Partit Nazzjonalista. Intant kellema oħra qalet li Lorenz Gonzi ġab lil Għawdex pari passu ma' Malta u l-Awċin imorru Malta għax iridu u mhux bil-fors. Għalina l-Awċin mhijiex xi ħaġa ta' barra minn hawn illum il-ġurnata biex immorru Malta. Ma nistgħux ngħidu li f'Għawdex m'hawnx xogħol, immorru naħdmu Malta għax għandna l-għażla li mmorru Malta. Hija insistiet li Lorenz Gonzi jifhem il-pols tal-Awċin u qablet li l-viċi tiegħu Simon Busuttil mal-politiċi li ħolqu l-Unjoni Ewropea. Grazzi wkoll anke lil Simon Busuttil, l-Ewropa kellna l-Schumann, Altiero Spinelli, aħna kellna lilu jina liħin qisu bħala fundatur u pionier.